Ikomplu joħorġu d-dettalji brabta ma' xogħol li Peter Paul Sajt kien jieħu fi żmien li ħutu kienu s-sindki tan-Nadur. Issa rriżulta wkoll li mhux biss kien jieħu biċċa xogħol wara oħra, iżda saħansitra kien hemm drabi li kien hu stess li ċċertifika jekk ix-xogħol hux tajjeb jew le. Żvelat dan il-kunsilliera Josiane Cutajar meta ħadet sehem f'konferenza tal-aħbarijiet mad-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona u s-segretarju parlamentari Stefan Buontempo fejn spjegaw x'kien ġara fin-Nadur. Li meta jiena ġbit l-attenzjoni illi ma kienx qed ikun hemm ċertifikazzjoni ta' ċerta xogħlijiet, jiena ngħatajt ir-risposta mill-eks sindku illi dawn ix-xogħlijiet kienu qed jaraw illi saru sew u personalment l-eks segretarja u l-handyman. Apparti il-kwistjoni li f'ċerta ċirkostanzi jirtu kollok persuna kompetenti bħal perit li jiċċertifika. Hawnhekk għandna kwistjoni serja fejn l-eks sindku anke qed jgħid illi kien dan ifisser jiċċertifika pagamenti ta' hu stess illi kellu ingħata diversi xogħlijiet mill-Kunsill Lokali tan-Nadur. Il-familja Sajd tinsab fiċ-ċentru ta' kontroversja ġdida. Dan anki wara li membru ieħor, l-eks Ministru Chris Sajd, kien hemm ċanfar mill-Awditur Ġenerali għal mod kif amministra fondi li kellhom jitqasmu lill-kunsilli lokali. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo qal kif skont ir-rapport tal-Awditur Ġenerali, Sajd kellu joqgħod għad-deċiżjonijiet tal-Bord tal-Evalwazzjoni fejn jitlu fondi għal xogħlijiet tat-toroq u mhux jieħu deċiżjoni hu. Buontempo żied jgħid li filwaqt li kunsill lokali għandu jieħu 30% tal-fondi, taħt Chris Sajd kien hemm kunsilli lokali li ħadu 45% u oħrajn li ħadu biss 14%. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona tenna kif għandha tittieħed azzjoni fuq aġir diskriminatorju bħal dan minn deputat ta' partit li kontinwament jippredika favur it-trasparenza u l-governanza ġusta. Mistoqsi jekk iħoss li Chris Sajd għandu jirriżenja, Cardona wieġeb li r-responsabilità ħarija hija ta' Simon Busuttil. Chris Sajd jiddeċiedi jekk jirriżenjax hu, però mbagħad ovvjament hija taħt is-sorveljanza tal-kap tiegħu Simon Busuttil. Ġifieri naħseb li d-deċiżjoni ultimately hija ta' Simon Busuttil jekk jikkonsidraħx bħal parti mill-elit u mill-establishment politiku kif ra Matonio Bezzina, jekk jikkonsidraħx bħala parti minn dawk li riżenjaw bħal Giovanna De Bono, però jiddispjaċi ħalihom jew nkella minn persuni oħrajn li ma ddejjaq xejn keċċihom u mbagħad minn stabuħat jerġa' daħħalhom lura fil-partit.